Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Illum programm li se nkun qiegħda nitratta stejjer illi jittrattaw is-saħħa mentali ma mhux programm biex inti li qiegħed id-dar tiddejjaq tisma', le, anzi il-programm qiegħed hemm biex nurukom illi stejjer li jkunu diffiċli jistgħu jinbidlu f'suċċess bil-kuraġġ, bil-kura u bid-determinazzjoni. Ġifieri llum il-programm nixtieq li jekk inti qiegħed id-dar u bħalissa bħal tant ħafna nies, inkluż jiena, ikollok momenti diffiċli, momenti ta' saħħa mentali, momenti fejn tħossok moħħok għajjien jew forsi ma jkollokx ftit tqum is-sodda rid intik kuraġġ inti li qiegħed tarana. U llum miegħi fl-istudju għandi żewġ stejjer tajbin ħafna u mbagħad għandi persuna illi torganizza il-diversi servizzi ta' għajnuna kif ukoll Ivan Gaffiero li qed ikun miegħi diversi programmi għal diversi stejjer li qed iġibli għal kuxjenza. Għandi lil Sebastian Kassar, nirringrazzjak li ġejt, u l-Tiziana Gaffiero, għandi lil Graziella Schiavone minn SOS Malta u l-Ivan Gaffiero. Ħanibda bl-istorja ta' Tiziana. Tiziana, jiena nafek, ovvjament ġiet it-tifla ta' Ivan, però kellek il-kuraġġ illum li fejn is-soltu tinħeba u ma tidher imkien qas ritratt. Kellek il-kuraġġ li tajt l-istorja tiegħek u rid tiġi. U din ġrat meta milux ħafna kellek il-birthday party tiegħek u bellaħtni. Meta bdejt tajt minn xiex kont għaddejt minn passat diversi sfidi li kont tħossok inqas minn ħaddieħor u forsi tkun tħossok f'ċertu dlam, imma issa irnexxielek toħroġ minnu u trid li twassal il-kuraġġ il ħaddieħor. U jiena dak il-ħin għatlek jiena ridek tiġi f'kuxjenza il-mod kif tkellimt u jien nafek Tiziana inti mistħija ma tħobbx titkellem, ma tħobbx tidher u veru ammirajtek. Tiziana, għaliex iddeċidejt illi llum tittoħroġ hemm barra fejn is-soltu dejjem tinħeba? Bażikament minux kelli għaxalaq 30 sena. Laki li wasal se 30 sena x'kelli ħafna sfidi. U dak il-ħin ħassejt li kelli nkun onesta, ovvjament kont imdawra ma' nies li ħassejtni kont onesta, kelli nkun onesta. Kien hemm ħafna drabi ħalli kont nħossni ħażin, ġifieri kont nħossni waħdi. Ġifieri naħseb ta' 30 sena rbaħt naħseb sfida. Wan li nkun open fuq saħħa mentali. U barra minn hekk naħseb li anke li jkollok in-nies ta' madwarek li tkun maħbuba anke inċint, anke jekk għandek problemi ta' saħħa mentali u hekk. Ja xaġa naħseb għandek titkellem għax għaw bżonn ħafna bżonn. Imma dan it-Tiziana tal-lum hija differenti, ma fil-passat ma konx taħsibha hekk. Fil-passat kon differenti ħafna. Għaliex kon differenti u forsi jekk tista' taqsam magħna xi tbatijiet li għaddejt minnhom. Bażikament sa sena u nofs ilu ftit inqas kont differenti, ġifieri kont għadni ma bdejtx it-terapija. F'Ġunju ta' 2024 bdejt it-terapija, xi ħaġa li bidlet li ħajti totalment, ġifieri qabel mhux ma kontx nemmen tali tgħin it-terapija, ma kontx naħseb. Domt, ġifieri naħsibha, ġifieri kont naf li għandi bżonn. Imma mindu bdejt it-terapija lissa, nar differenza kbira, għad nimmur u nibqa' mmur, ġifieri għad ma inti 100% tibqa' da, fil-passat għaddejt minn ħafna affarijiet, ġifieri kelli nikber malaj fuq ċertu affarijiet ukoll. Kon differenti ħafna, ġifieri teenager kon differenti f'sens ma kellix ħafna ħbieb, dejjem waħdi d-dar, minn kemm ġo ħassni waħdi, ġifieri sal-bidu din is-sena, l-ewwel tas-sena, ħassni vera waħdi. Ġifieri għalvoja kont naf li minix, għax ikun hemm nies madwarek, imma kultant tajjeb u din rrid nwassal messaġġ. Jekk taf għandek ħbieb madwarek, forsi taf li jibgħatu mis-saħħa mentali, anke naqa' messaġġ inti okej jew int kif int, għax nafx ġifieri li tħossok inti tkun taf li inti mdawra, ma moħħok jibda jgħidlek. Inti waħdek, inti anke forsi self-esteem, fil-passat kelli ħafna self-esteem baxx. Ġifieri anke għadni sal-lum tambagħad bih, ġifieri kultant nibda ngħid ma jien tajbalek, jien hekk u speċi il-moħħ kultant jibda jiffissa u kien hemm żmien anke ħerrit ninħeba, qas nidher marit, ġifieri, anke l ġurnata ġifieri anke problemi ġifieri self-image għandi, ġifieri hekk kif nidher, ġifieri sa ftit xhur ilu qas irrid nidher imkien anke illum ġurnata nibda ngħid isma' jiena
bħalissa eżempju s-sajs kif qiegħda ħaxix m'għandix nidher. Ġifieri eħed nipprova niġġildilha kuljum, hemm ħafna sfidi, ġifieri anka jinnaf ansjeta anka soċjali, ġifieri social anxiety, imbagħad ħafna. Ġifieri kull hemm momenti ma jkunx qed nkun ma' ħafna nies, ġifieri dik ukoll sfida, ġifieri kultant hemm tajjeb, eżempju jiena meta mmur it-terapija di wkoll messaġġ ieħor, jekk tafu xi ħadd imur it-terapija huwa importanti wkoll tiċċekkjaw kif inhu. Jien eżempju jien meta mmur terapija mhux dejjem l-istess. Ġifieri mhux bil-forsa tmur it-terapija llum kif taqbad tajt, bil-fors ħatmur tajjeb, ġi momenti ħatoħroġ bis-session, ħatħossok aħjar. Ġieli ħatoħroġ bis-session mħawwat, jkollok bżonn dak il-ħin waħdek. Ġifieri ma importanti li jkollok nies madwarek li ħejsaqsuk isma' int kif mort illum. Għax hija importanti ġifieri jkollok naqgħod ċirku li jissapportik, ġifieri importanti anke jekk tafu xi ħadd li għaddej minn momenti rridu ngħinuhom, ġifieri għax hawn ħafna bżonn. Tizzjana ħallejtni bla kliem għax jien nafek u din mhux it-Tizzjana li naf. Assolutament. U xtaqt ir-reġija tella xi ritratti tiegħek. Għax kemm inti mara sabiħa. Thank you. Minkejja li inti naf li kemm ħafna drabi fejn ma tħossokx sabiħa ma titħares fil-mira. Irrid ngħidlek pubblikament meta rejt ir-ritratti tbellaħt xi ġmiel ta' mara inti u r-ritratti li għandek għalija livell m'għandekx għalfejn anzi għandek tkun gburija minn inti u vera tinħoss li gburija li ġejt illum grazzi għax messaġġ minn għandek jiswa ħafna iktar minn ta' ħadd ieħor li forsi m'għaddix minn dak li għaddanti. Qed nipprova nitkellem, ġifieri sa ftit ilu mhux ma kontx nitkellem tal imur għall-għajnuna u hekk, ġifieri ġas kienu jafu ftit nies, imma nixtieq l-iktar għax naf xi ġifieri, ifhem qabel fil-passat ma kienx hawn daqshekk awareness biex nagħmluha ċara. Ġifieri li kemm hu tajjeb, ġifieri li naħseb ikun hemm xi ħadd li forsi jien illum qed ngħid anke kemm ngħin imqar persuna waħda jmur għat-terapija ġa biżejjed. Proset, Tizzjana, nirringrazzjak minn qalbi. Sebastian, inti kont inti li ġejt għandi meta bdejt narriklama kuxjenza biex in-nies jiġu jitkellmu u inti għatli li kellek żminijiet ibsin ħafna ta' saħħa mentali. U fej kien hemm momenti fej isek tajt qalbek. Minn xi għaddejt, Sebastian? Jiena bażikament trabbejt mingħajr familja, trabbejt fid-djar ta' tfal ukoll u dik hija sfida iktar. Sfortunatament is-soċjetà li ngħixu fiha hemm dik l-istigma illi ma jaċċettawx kif inti u iktar meta inti tfittex l-għajnuna. Meta tfittex l-għajnuna hija tant hija diffiċli u hawnhekk bir-rispett kollu lejn kulħadd u ma rridx nappunta subajja lejn xi ħadd partikolari. Però il-verità hija verità. Ġifieri għadni sal-lum infittex l-għajnuna u xorta bil-bibien magħluqin. Ġifieri tlajt sal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Ġifieri u allura mbagħad meta nisma' jiena akka suwiċidji u attentati ta' suwiċidji u jiena għaddejt minnhom ukoll, hija kifra ħafna. U hija kifra ma npiġġux l-istampa li kollox play sailing, mhuwiex play sailing, però dejjem hemmint jiena mill-esperjenzi koroħ li għaddejt minnhom, dejjem tallimt minnhom u dejjem bqajt inħares il qudiem. Tajjeb illi ngħid ukoll illi ili bis-saħħa mentali dal-isfidi huma 17-il sena u 17-il sena tista' tgħid kważi fihom mhux ħażin. Kien hemm momenti akka li kont literalment taqqasni flaħ nimxi bil-mediċina. Biex issib speċjalisti mediċi wkoll huwa diffiċli biex dan ejja ngħiduha kif inhi tmur għand tabib normali jaf joqtok u jaf ma joqtokx. Allura tiddejjem issib. Is-sistema illi hawn bħalissa u ilha wkoll hija bid-distretti. Jiġifieri jekk jiena t-tabib tiegħi jibgħatni għand il-psikjatra Mr. X, mhux bil-forsi jrid jarani hu, imma dejjem jarawk tobba differenti. Jiġifieri konsistenza. Toqgħod terġa' tibda. Toqgħod terġa' tibda kollox minn ġdid. Oltre minn hekk akka il-psikoterapisti. Hija tant hija limitata li eżempju l-Isptar Mount Carmel kull ma jtuk dan 12 il-session biss. Okay. 12 il-session kif jista' jkun? 12 il-session. Jiġifieri wara dawk it-12 il-session it-terapija tispiċċa. Issa, jekk jiena il-imbati 45 sena sħaħ, mela mhux 12 il-session għadna ħanibdew.
mhux għadna ħan nispiċċaw. U din hija s-sistema redikola jiddispeċini ngħid illi qegħdin ngħixu fiha. Ġifieri inti qed tħoss li fejn ngħidu li hemm ħafna għajnuna mbarra, inti tħoss li l-bibien huma magħluqa. Mhijiex awtorità, ma Grazzjella hija parti mill-kullana ta' servizzi li jingħataw. Dinha mhux l-ewwel darba li smajta u aħna jiena kuxjenza mhux programm li nagħtu, aħna rridu nitkellmu u niddiskutu biex intejbu l-affarijiet. Grazzjella inti parti mis-servizz SOS Malta li għamel ħafna ġid għandek is-servizz kellimni.com fejn wieħed jista' jiżża dan iċ-ċett bl-aħlas 24 siegħa kuljum għal kulħadd u l-servizz 179 lilu snin kbar dan jiġi offrut u min jaf kemm teltaqgħu m'affarijiet. X'tirreaġixxi għalkemm inti m'intix awtorità, tisma' ħadin tħossha li qed jgħid Sebastian li meta niġu għassi u no, mhux daqshekk faċli li tasal għat-terapija, anke biex tagħmel appuntament, ġifieri ġieli jgħidulek jien naf xahar oħra jkun wisq tard. Ekku. Jiena li nista' nitkellem aħna min-naħa tagħna kif għadt inti SOS Malta li tmexxi kellimni.com huwa parti minn kullana ta' servizzi. Sfortunatament u nifmek u għandek raġun għax din ħabtu wiċċna magħha aħna wkoll. Kellimni.com kif semmejta jeb inti Marija għandek is-servizz ta' 24 siegħa kuljum fejn jidħlu x'ħin jidħlu ħajsibu professjonisti. Però mbagħad għandek is-servizz tal-counseling u family therapy. Sfortunatament ngħid, aħna nimxu b'budget limitat. Nirringrazzja ħafna l-Ministeru tal-Politika Soċjali li jiffandja l-maġġoranza ta' Kellimni. Aħna min-naħa tagħna bħala counseling nofru 12 il-sessjoni. Issa jista' jkollok każijiet fej jekk il-professjonist jgħidli isma' Grazzjella għandi klient illi dan jonqsu closure għandu bżonn 3 sessjonijiet oħra. Jiena ma nagħlaq il-bib il-ħadd u jien ngħidulhom kultant nagħmlu il-mirakli bil-budget limitat illi għandna għax lesta li jinnaqqas minn affarijiet oħra li huma bżonn jużi il-back office li għandek bżonnu biex tirranja servizz bħal dak biex ikolli biex naqdi daw il-każijiet. Imma iva sfortunatament min-naħa tagħna l-leverage huwa ta' 12 il-sessjoni. Ikonna każijiet kif semma s-sinjur li jiġu għandna għax ikunu ħadu is-servizz minn bnadi oħra. Ikunu waqfuhom, però iħossu ma stess li għandhom il-bżonn illi jfittxu aktar għajnuna u ngħiduha kif inni. Servizzi tagħna huma kollha b'xejn. Hemm barra mhux kulħadd jiflaħ iħallas il-prezzijiet il-qegħdin fuq is-suq għal dat servizzi. Mela ħa nerġa' nirreferi għal Sebastian. Dikki jiġifieri illum orrajt tgħidli mela il-professjonist għandu dritt jitħallas bħal meta tmur għand it-tabib privat titħallsu hekk. Imma mbagħad jiena nikkonfondi għal dawk li ma jifilħux iħallsu u hija ngħiduha ċara l-prezzijiet mhumiex żgħar. Illum għandek minn skont xi professjonistu psikologi jew psikoterapisti ssibhom bl-40 euro kull sessjoni min jitik 10 minutes, 10 minuti u jgħidlek barra u min jitik sija u mbagħad għandek psikjatri m'għandekx inqas minn 70 euro. Ġifieri jew min għandu 80 u min id-design. Allura ngħid jiena naħseb għandu jkun hemm sistema aħjar. Ġifieri inti Sebastian naħseb qed tirreferi għal pereżempju jien naf jiġi Sibt l-għarba ta' jinqala weekend, jew festa, smim il-ġimgħa. Sibt ħadd. Jekk kollok xi stat ta' paniku li vera għandek bżonn għajnuna immedjata. Illum m'għandekx fejn tmur u xek. Marija, jiena fl-isptar. Li nista' ngħidlek fuq prezzijiet ta' psikjatra kemm issew 150. Ġifieri skont min ikun. Skont min ikun. Issa, jiena bħal persuna li ma niflaħx inħallas. Ġifieri Għafolja taħdem x'inti. Għalla folja naħdem, ġifieri, meta kont ma naħdimx ukoll, ġifieri, u allura tipprova tara x'ħad tagħmel. Jekk inti tagħmel waiting list għandek 6 xhur, 7 xhur. Meta jiena ppruvajt nikkommetti suwiċidi u ma rnexxewx, ħallewni f'nofs ta' triq. U din hija r-rabja li għandi jiena illi u għalhekk ġejt hawnhekk fil-fatt, illi ma jistax ikun nibqgħu kulħadd ħalqu magħluq u jisu xejn mhu xejn. U jiddispeċini akka kont ukoll fl-istrateġija u kont wieħed mill-kellima ġifieri tal-10 snin strateġija tas saħħa mentali.
Jina, Qed isiru sforzi, ġifieri hemm sforzi għax illum kuxjenza, l-isem tal-programm, ma nistax ngħid, ġifieri jiena persuna rrid inkun onesta kemm jista' jkun. Ġifieri li n-nies qed jiġu imħeġġa biex jitkellmu, servizzi ta' Grazzella u għaw diversi servizzi oħra, nsemmi Richmond u nsemmi il-helpline, imma għadna għatfadlilna ħafna xisir biex il-kura titteb. Ivan, naf li inti barra li l-ammont kbir ta' każijiet, inti għalek qiegħed parti minn kuxjenza, mhux għal xejn, xax ħabib tiegħi, għaliex inti tirċievi ammont ta' nies li iħossuk qalbek tajba u jiġu jitolbuk. Proset għal Tiziana li naf li inti parti mis-suċċess tagħha wkoll għax tissapportja, però inti wkoll barra li inti wkoll bħal ħafna nies anke jiena batejt minn ċertu sfidi, imma jiġu għandek nies u xek kont qed tgħidli. Jippruvaw jagħmlu appuntament u l-appuntament ikun il-bogħod ħafna. Eżattament, fil-fatt anki issa kont qed nisma' anki lilek senjur li qal li xi kultant isib dawk il-bibien magħluqin. U jien pereżempju bħalissa kelli waħda mill-persuni li għandha bżonn lajnuna. U din damet biex tmur għall-lajnuna u inti tgħidilha darba, darbtejk, li darbit. U fl-aħħar marret klinik partikolari tal-gvern f'pajjiżna. Kienet looking forward li ħatmur f'Lulju li għadda. Jumej qabel tirċivi SMS jew telefonata biex ma nkunx qed nikdeb li jgħidlek illi skużana se jkun jitħassal appuntament u ħajsir 4 xhur oħra. Meta dik kienet ilha tistenna li din jien naf minni hija persuna li hija ma taħdimx imħabba depression, tuħu biss il-ftit flus li tuha il-benefiċċji tal-gvern li moħħa għajja totalment li din bil-fors kellha tmur privatament tal psikjatra. Li l-ewwel jibdilek il-psikjatra ħafna ħlewwa u mbagħad jibda 80 euros, 80 euro. Li dil persuna biex tmur 80 euro kull ġimgħa ma tistax tħallasom. U li ċemplitlu qalt li ħadxok, ġara, ħadxok għaliex talabni mill-ewwel 80 euro. M'għandix minn fejn ħallasom, mela ma mmurx iktar. Allura l-bnied ma ħatibqa tista' tasal għal dak il-momenti ibsin, dak il-momenti li m'għandekx min jisimak, allura għalfej qegħdin ngħidu li hawn ħafna min jgħinek lajnuna intkom tgħinu ħafna nies għax naf ħafna nies li ċemplu 179 anke bil-lej u anki jisell fuq ħafna mezzi tagħkom. U jekk tikkoreġini Grazzella, intom ikollkom ħafna telefonati ta' solitudni. Fil-fatt aħna il-179 dak ma jaqax taħna, dak huwa entità tal-gvern. Aħna li konna fil-24 sija servizz huwa online, illi jidħlu online. Imma kieku kelli nagħti ftit ċifri, min Jannar sa Settembru, aħna li sadaw mhux qed innieħu counseling illi daħlu online. Kellna 5,070 illi il-fuq minn 3,000 minnhom kienu psychosocial cases fejn hemmhekk jinġabar solitudni, ansjetà, depressjoni, nies u sfortunatament qed jiżdiedu li jgħidulek m'għandix skop f'ħajti. U qed jiżdiedu wkoll il-minuri, ġifieri hawnhekk. Intom 24 sija kuljum, ġifieri jekk issa nidħol kellimni.com fiċ-ċett. Mhux ħa nispiċċa noqgħod nistenna, ħajwiġibni xi ħadd. Dak huwa servizz tajjeb ħafna. Jiena provajtu u tkellimt magħhom u vera għandhom servizz tajjeb. Ġifieri dik hija naf persuna li kienet ħadd tagħmel sudiċidju fl-aħħar minuti, kelmithom kellimni u dak il-ħin stess batu d-dar tagħha in-nies il-pulizija wara 5 minuti. Ġifieri għandhom servizz kellimni.com eċċellenti. Li almenu mhux kollox huwa ħażin. Però din jiena x'inħoss jiena li mmissu kol ma' ħafna każijiet, ma nafx Tiziana tixtieq titkellem ukoll. Li l-iktar momenti fej qastemmen anke ma tkun ma tiflaħx huwa jew sibtu ħadd fejn ma ssibx nies li jkunu ovvjament dak kulħadd irid jistrieħ, sibtu ħadd jew xi festa. X'ħadd tagħmel? All right, tista' tmur l-emerġenza, ma l-emerġenza għax spiss għandhom. U jiena lija nibqa' ngħidha s-saħħa mentali meta tkun bisfiti saħħa mentali iktar armi l-fiżiku nara jiena opinjoni tiegħi tanti komplessa, tanti l-moħħux vera Grazzella kompless illi trid veru professjonisti li jkunu hemm. Ara
nemmen illi grazzi għal servizz tagħkom kellimni.com li m'hemmx sibt, m'hemmx ħadd u m'hemmx Eżattament. għalmen u hemm dak. U hemm anke l-helpline 1579 Ekku. u hemm il-179, ġifieri mhux qed ngħid li m'hawnx għax nkun qed nikdeb, però meta niġu għassi u no, palma qal Sebastian, hemmhekk hemm bżonn niċċaqalqu ħafna iktar, fis-sens għax meta min jkun fiha bħal Sebastian jista' jitkellem u Tiziana tħallas naf, ġifieri Tiziana tħallas biex tmur. Imma u tajjeb huwa investiment, jiena m'iniex qiegħda nxejjen ix-xogħol ta' minnu fil-professjoni psikjatrika jew tal-psikologi jew psikotera, aqqas xejn, anzi nemmen li għandu jkun hemm xi tip ta' fondi, support, għaġaw jirdu jiklu wkoll hekk studjaw u batew biex studjaw, imma biex in-nies jintlaħqu iktar, x'taħseb fuqha Tiziana din? Bżonn ħafna, jien eżempju naħseb domt ma' mint il-pass, għax ma kienx, ovvent, anka budget wise, tibda, forse ma jistax tlaħħaq, jew jien naf tibda, tajt is-saħħa mentali ħat tuħu lura ma ifhem. Għax fil-bidu tkun trida darba fil-ġimgħa, mhux hekk naħseb. Eżempju, jiena mhux dejjem l-istess, jiena eżempju ġieli kull ġimgħa meta nkun naqa' ħażin kull ġimgħatej. Ġieli kull klek ġimgħat imma xorta titmur, ġifieri jekk qiegħda vera fi stat ħażin, ma stax toqgħod tistenna, ġifieri kif taqbad ta' bżonn ħafna jnuna. Għax, ifem, u f'nasa fil-passat kena imxejna, ta' mux ma mxejniex. Le, kien hemm imma zebġan ka fl-iskejjel, napprezza, ma hemm bżonn ħafna iktar. fl-iskejjel inħoss, ħanoħoda jien meta kont għad nieżar. Ma kienx hawn awareness fuq saħħa mentali, eżempju jiena domt mandu ngħid li għandi problema. Ġifieri hawn qasam ta' biżejjed nista' ngħidlek jien anke llum, ġifieri jiena nemmen li llum tajjeb persuna li għandha diżabilità jew xi sfidi fiżiċi jew jinnaf ta' neurodiversità bħal awtiżmu għaw. U nirringrazzja s-sistema li għaw l-LSCs, però fuq sfidi ta' saħħa mentali tantija forsi invisibli din li qed narak ta' prova Grazzjella li mawx u fil-fatt jiena aħna ħdimna ġieli flimkien, għaw bżonn ħafna iktar Grazzjella inti l-esperjenza tiegħek it-tfal illum. Veru hemm it-timijiet psikosoċjali milux rrid niddiskutija kien hemm anke il-Malta Trust Foundation għamlu konferenza vera kienet tajba dwar x'inhu għaddejjin minnhom it-tfal l-isfidi mentali. Inti tiltaqa' ħin kollox għandek anke adolescenti jiktbulkom. Eżattament fil-fatt bdejt napprovax dak li qed tajt huwa ħafna minnu. Il-minuri qed jiżdiedu. Issa meta ngħidu minuri skont il-liġi ta' Malta dawk li huma taħt 18-il sena. U qed naraw żieda kbira fihom anka żieda fejn jkollok suicidal ideations fil-minuri li dawn jiktbulek ħsibijiet illi jridu jtemmu ħajjithom bażikament. U daw jiktbulek eżattament x'inhu l-pjan u xi jridu jagħmlu. Sfortunatament jiġu bħalma qed tajt inti f'ħinijiet sibtu ħadd tad-dija bil-lejl. It-tendenza hija ħafna li tkun matul il-lejl. Ġifieri hemmhekk it-tim tagħna jaqbad direttament. Kemm għandek nies inti fuq il-kellimni.com? Mela fuq kellimni.com biex tmexxih għax inti għandek il-servizz tal-24 sija kuljum u l-counseling, group therapy u family therapy b'kollox bħalissa qegħdin tim ta' 20 li inti għandek sistema amministrattiva ta' roster għaddejja l-ħin kollu. U wkoll u twaġġani u jgħidu li ma nistgħux intaħru iktar ma jiena kif beda jsemmi s-sinjur. Twaġġani li jkollok xi ħadd fuq il-waiting list, jiena kieku xi ħaġa tista' tkun, jekk xi ħadd ikkuntattjani llum għall-counseling qed nitkellem, ikkuntattjani llum, assenjajtu llum u ġie l-ewwel appuntament illum. Għax nemmen li hemm ħafna bżonn. U punt żgħir li xtaqt insemmi, din li nassumu għax inti għadt il-problemi ta' saħħa mentali huma mhux viżibbli. Din li nassumu għax inti tara l xi ħadd li jidher tajjeb qed jitħak ikompli inti ma tafx xem wara dik il-maskra kważi hija maskra. U nieħu punti li anke semmiet Tiziana kemm importanti li jissaqsi persuna kif inhi u li inti tkun taf issa hekk ħammur anke l-employers għal min iħaddem li tkun taf il-ħaddiema tiegħek. Għax il-ħaddiema tiegħek mhux qegħdin hemmhekk biss biex jaħdmu jtuk ix-xogħol u ġib aktar xogħol. Huwa tajjeb illi min ħaddem jieħu l-ħin u jsir jaf in-nies tiegħu u min xi x'inhu għaddejjin. L-ewwel nett huwa tajjeb li inti tifhem anke jekk da ġib burda ta' ħażina pereżempju
mhux mal-ewwel bat u tajtu tkeċċejtu u kabbartlu l-problema, jew tajtu warning u kabbartlu l-problema, inti taf dil-persuna minn xi xi għaddejja. Ekku, importanti ħafna. Sfortunatament il-ħin spiċċa, però mhux ħani qafaw. Jiġifieri dal-programm irrid nerġa' nirrepeti, forsi f'edizzjoni oħra nerġa' nistidinkom għax f'nofsija ma tiddiskutix biżejjed, però nirringrazzjak Sebastian il-samt minn kelli diffiċli għax irridu nirrikonoxxu li persuna li titkellem u tajt illi kellha sfidi ta' saħħa mentali u minn xi xaddiet mhijiex faċli. So nirringrazzjak u kuraġġ. Tizzjana proset vera gburija kbik, anke l-mod kif tkellimt illum veru, bis-serjetà bellaħtni. Proset ħafna. Grazzi tas-sess tal-vizzi tiegħek u tal-qalb tajba li għandek għax kieku ma jkollokx qalbek tajba ma taħdimx f'dan ix-xogħol żgur ta' qalbek. U Ivan nirringrazzjak tas-sapport li llum ġibt li il-bintek stess li mhux faċli wkoll u li aċċettajt għax jiena għatlek tista' tittijieli llum u aċċettajt. Nirringrazzjak. Grazzi lill-direttur tal-programm Marco Spiteri, grazzi lil dawk li qegħdin miegħi bħala kameramen u dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll. Segwu Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram għal aktar stejr dettalji x'ingħad fil-programm. U jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna. Kuxjenza irot ħajr lil